Inselmulkom u natukom il-lejla tajba. Dinja xandira diretta mill-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paolo II il-Belt Victoria Għawdex fejn sejrin inxandrulkom u nwaslu fid-djar tagħkom il-lezzjo divina tal-ħames ħadd fi żmien tar-Randan imqaddes. Il-Vanġelu li l-Knisja fil-liturġija tagħha tippreżentalna llum għar-riflessjoni tagħna huwa meħud minn San Ġwan, kapitlu 12, versi 20 sa 33. Bekk intom ukoll tistgħu issegwu magħna anki bl-għajnuna tal-viżwal li se tkunu qed taraw fuq l-iscreens tagħkom kemm jekk qed issegwu fuq YouTube jew Facebook ta' Djoċesi ta' Għawdex tal-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paolo II jew ukoll permezz tat-televiżjoni. Il-predikatur tal-lezzjo divina tal-lejla se jkun Monsinjur Anton Mizzi. Għalhekk inħeġġukom biex tibqgħu magħna għal din is-sija li ġejja biex bl-għajnuna ta' momenti ta' talb billi nisimgħu ix-xandir tal-kelma ta' Alla imħabbra lilna kif ukoll bir-riflessjonijiet li se jwaslilna Don Anton inkunu nistgħu nifhmu dak is-sejħa li l-Mulej qed ikompli jagħmlilna f'dan iż-żmien tar-Randan hekk kif qed noqorbu lejn il-ġimgħa mqazza. Kont magħhom jien meta wasluk u fl-art meddewk biex fuq salib samruk. Kont magħhom jien bl-ikbar ħruxija sammart idejk riġlejk bl-ikbar moħrija. Kont magħhom jien meta għollewk bejn sema wart bejn żewġ ħabsin poġġewk. Kont magħhom jien mingħajr mistħija lilek għajjart kasbart mingħajr modrija. Kont magħhom jien li smajt il-kliem li l-sentint ta' mħabba maħfra u slim. Kont magħhom jien għax huma jien in-nies tal-lum, in-nies ta' dak iż-żmien. Kont magħhom jien, kont jien il-ħdija li kellek tgħaddi u tġarrab li tbatija. Kont magħhom jien inti l-ħaruf tifil li mittalija. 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 Kont magħhom jien meta wasluk u fl-art meddewk biex fuq salib samruk. Kont magħhom jien bl-ikbar ħruxija sammart idejk riġlejk bl-ikbar moħrija. Kont magħhom jien li smajt il-kliem li l-sentent ta' mħabba maħfra u slim. Kont magħhom jien, kont jien il-ħdija li kellek tgħaddi u tġarrab li tbatija.
kont magħhom jien. Int il-ħaruf diffil li bit-talija. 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 Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U mijek ukoll. Edin fil-ħames ħadd tar-Randan u fil-mixja tagħna tar-Randan inkomplu nisimgħu il-kelma tal-Alla ħalli tkompli tispirana. Fil-waqt li nisimgħu il-kelma tal-Alla nitolbu wkoll lill-Alla biex jgħinna f'din il-mixja tagħna. U Alla li tagħmel li bil-qawwa tal-Ispiritu Santu aħna ngħixu u nwettqu kull ħidma b'dik l-imħabba li mexxiet lil-Ibnek Ġesu biex jagħti ħajtu għalina l-bnedmin li rrid li minn fuq is-salib jiġbed lill-bnedmin kollha lejk biex induqu mill-imħabba li tant batit għalina sal-aħħar qatra sal-aħħar nifs li rrid ikun bħal qamħa miżruqa fl-art li tmut biex terġa' tieħu l-ħajja. Ħajja li tagħti l-ħajja lilna l-bnedmin. Ħalli fuq l-eżempju u l-passi tiegħu inqedu l-ħajja kollha tagħna għas-servizz ta' Kristu u tal-bnedmin. Billi nkunu lesti li mmutu għalina nfusna u nkattru l-frott għal ġid tal-erwieħ u għall glorja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, fost dawk li telgħu biex iqimu lill-Alla fil-festa, kien hemm xi Griegi. Dawn marru għand Filippu li kien minn Betsajda tal-Galilija u talbuh: Sinjur, nixtiequ naraw lil Ġesu. Filippu mar jgħid lill-Indrij u mbagħad Indrij u Filippu marru jgħidu lil Ġesu. U Ġesu weġibhom: Waslet is-sija li fija bin il-bniedem ikun glorifikat. Tassew ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hi tibqa' weħida, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifa, imma min jobgħod lil ħajtu f'din id-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini, huwa għandu jimxi warajja, u fejn inkun jien hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili, il-missier jagħtih ġieħ. Issa qiegħed inħoss ruħi mħawda u x'naqbad ngħid. Missier, eħlisni minn din is-sija? Imma jiena għalhekk ġejt għal din is-sija. Missier, għati glorja lill-ismek. Dak il-ħin instemma leħen mis-sema. Jien diġà glorifikajtu u nerġa' nigglorifikah. In-nies li kienu hemm semgħuh u qalu li kien qiegħed irjed. Oħrajn qalu kellmu xi anġlu. Ġesu wieġeb: Dan il-leħen ma ġiex għalija, imma għalikom. Il-ġudizzju ta' din id-dinja qiegħed isir issa. Issa se jitkeċċa il-prinċep ta' din id-dinja. U meta nintrefa' l fuq mill-art, jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. U qal dan biex jurihom bliema mewt kien sejjer imut. Il-kelma tal-mulej. Bit-tifħir lilek Kristu.
qed inħossok mulej, qed inħossok ġo fija. Għad li din ruħi bit-tnub imifnija, qed inħossok mulej, qed inħossok ġaħfirtli dak toqol taħtija diġà int taffejtli. Qed inħossok mulej, qed inħossok tkellimni, x'inlejk jien inħares narak titbissimli bħal donnu trid tgħidli f'did-dinja tal-lum dal-ġen kull fejn tħares jien miegħek se nkun. X'għamiltlek ja Sidi, x'għamiltlek ja Sidi biex ħabbejtni daqshekk, biex b'mewta tant ħarxa li tasal semmek. Xrajt fija li oġbok, jien wieħed minn dawk li fil-ħin tal-prova jabbandunawk. Kemm drabi jinwedek, kemm drabi jinwedek mulej, u nerġa' li kont, u b'qalbi jimnikta indur lejk fil-pront. Imma xtaf li jindajjef ħallejt xrara ċkejkna ta' tama li tixel għal dejjem ġo qalbi li msejkna. Imma xtaf li jindajjef ħallejt xrara ċkejkna ta' tama li tixel għal dejjem ġo qalbi li msejkna. Mela rġajna ltqajna f'dan il-ħames ħadd ta' Randan u s-silta tal-lum li hija t-tielet waħda f'dan ir-Randan li hija meħuda minn San Ġwan, peress li fid-darbtien ta' qabel tkellimna dwar it-tempju u id-diskors ma' Nikodemu. U allura nkomplu l-mixja tagħna lejn Ġerusalem u lejn f'kapitli 11 u 12 ta' San Ġwan permezz ta' ġrajiet u anke permezz ta' diskorsi. Il-qawmien tal-Għażru ċertament kien l-ikbar sinjal illi għamel Ġesu, forsi huwa il-climax ħanejdu hekk fejn wera id-divinità tiegħu qabel is-sinjal konklusiv, jiġifieri l-glorifikazzjoni bil-mewt u l-qawmien tiegħu. U dan il-qawmien tal-Għażru wassal biex ħafna lut jemnu f'Ġesu, imma ta' żvolta anke fil-konflitt li l-awtoritajiet tal-lut kellhom ma' Ġesu. Difatti s-Sinedriju ftiem illi joqtu lil Ġesu qegħdin nitkellmu fl-aħħar tal-kapitlu 11 ta' San Ġwan. U dritt insibu illi San Ġwan jgħid kien wasal lejt tal-lut u ħafna nies bil-kampanja telgħu Ġerusalem qabel lejt għar-riti tal-purifikazzjoni. Imbagħad dritt nibdew kapitlu 12 u San Ġwan jgħid 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid Ġesu mar Betanja.
Niftakru li San Ġwan iħobb ipoġġi il-ġrajiet ta' Ġesu anke diskorsi fil-kuntest tal-festi ewlenin tal-Lut. Per eżempju, insibu imsemmija il-festa tat-Tabernakli f'San Ġwan, tas-Sukkot, tad-dedikazzjoni tat-Tempju li kienet taħbat f'Diċembru. Imma iktar spissi huma ir-riferimenti għal festa tal-Eid. Fil-fatt jissemmew 3 darbiet u din hija t-tielet u l-aħħar waħda, il-festa tal-Lut, Paska li kienet fakkar il-ħelsien tal-Lut mill-jasar tal-Eġittu li fija kienu jagħmlu din il-memorja Zikkaron. San Ġwan mela meta qed jgħid 6 ijiem qabel il-festa tal-Eid mar Betanja. U allura qiegħed jaqqat il-ġrajiet illi seħħew qabel, jiġifieri il-qawmien tal-Ażru, u issa se jerġa' jiltaqa' ma' dawn it-tliet aħwa Marta, Marja u Lażru f'atmosfera ta' ikla. Però l-istorja tal-qawmien tal-Ażru ma tieqafx hemm il għaliex in-nies komplew ifittxu lil Ġesu minħabba dal-lehm il-kbir tiegħu u anke biex jaraw il-Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Il-konsegwenza x'kienet? Illi ħafna nies komplew jemmnu f'Ġesu u dan wassal lill-awtoritajiet tal-Lut, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej biex mhux biss ftehmu li joqtlu lil Ġesu, immissa wkoll iddeċidew illi joqtlu anke lil-Lażru. Jekk Ġesu qabel irrifjuta t-titlu ta' sultan wara l-multiplikazzjoni tal-ħobs, issa għandna id-daħla trionfali ta' Ġesu f'Ġerusalem, l-akklamazzjoni messjanika ta' Ġesu sultan ta' Iżrael mill-folol li kienu preżenti propju minħabba anke il-miraklu ta' Lażru u Ġesu der qisu qiegħed fil-qofol tas-suċċess tiegħu. Tajjeb illi ngħidu illi f'din l-okkażjoni tad-daħla trionfali San Ġwan isemmi diversi folol. Il-folol illi wieħed irid jissupponi li billi kienet qiegħda toqrob il-festa tal-Eid dejjem kienu jiġu pellegrini minn ħafna bnadi, jikkalkulaw li forsi kien hemm madwar 100,000 bejn wieħed u ieħor, imbagħad minn barra l-abitanti ta' Ġerusalem forsi għandek madwar 25,000 oħra, u allura għandek iktar minn 100,000 ruħ illi qegħdin ikomplu ikunu preżenti bħala folol. U San Ġwan jgħid li semma il-folol illi semgħu bil-miraklu tal-Lażru u marru Betanja biex jaraw il-Ġesu. Isemmi folol illi semgħu bil-miraklu tal-Lażru u allura issa qegħdin jaraw il-Ġesu dieħel Ġerusalem. U jsemmi l-folla wkoll illi raw lil Ġesu qajjem lil Lażru u issa qegħdin ikunu xhieda ta' dan u allura emnu f'Ġesu. U allura dan il-mottiv ta' Lażru kompla qisu iġib disperazzjoni fost il-Fariżej u l-awtoritajiet tal-Lut. Tant li għandna din is-sentenza u jgħidu ara id-dinja kollha warajh propju is-sentenza ta' qabel is-silta tal-lum. Hija espressjoni semitika illi tfisser kulħadd tut le mond id-dinja kollha illi issa kulħadd miexi wara Ġesu u tinġibet frustrazzjoni, disperazzjoni diġà kien ilha minn meta ftehmu inkluż Kajfa, u allura naraw l-ironija Ġovannija li il-bnedmin kollha issa qegħdin madwar Ġesu li ġie biex isalva lil kulħadd. U din id-disperazzjoni tal-Fariżej iktar iġġustifikata propju anke issa bil-preżenza tal-Griegi illi staqsew biex jaraw il-Ġesu u allura qisu jikkonfermaw dan il-kunsens popolari. U allura wasalna biex niġu propju għal waslet is-sija u allura għandna ħarsa universali lejn il-missjoni ta' Ġesu. Is-silta li qrajna llum tibda fost dawk li telgħu biex iqimu lil Alla fil-festa tal-Lut kien hemm xi Griegi. Min kienu dawn il-Griegi? Hellenes jgħid
il-Vanġelu huma ġentili illi jitkellmu bil-Grek, ma kienux Lut, imma huma pagani proseliti li kienu miġbuda lejn il-Lut. San Pawl jindirizzawhom anke fl-Atti tal-Apostli dawk li jibżgħu minn Alla, fobumenoi, u anke dawk li kienu jaduraw lill-Alla, jiġifieri nies twajba li jqimu lill-Alla, allura kienu pagani li Griegi miġbudin lejn ir-reliġjon tal-Lut u kienu anke jmorru għas-servizz fis-sinagoga. Distinti dawn minn Hellenistes, jiġifieri minn dawk il-Lut li kienu jgħixu fid-diaspora illi allura kienu jitkellmu bil-Grek imma kienu Lut skont ir-reliġjon tagħhom. San Ġwanni kompli jgħid illi dawn il-Lut telgħu iqimu lill-Alla fil-festa. 3 kelmiet illi juri l-iskop reliġjuż ta' dawn il-Griegi. Meta jgħid telgħu din il-kelma nsibuha wkoll fir-rakkont illi Salluqa jirrakkonta meta il-familja ta' Nażaret telgħu għal festa ta' Għejd meta Ġesu kellu 12 sena. U allura ma kienx kwistjoni sempliċement vjaġġ lejn Ġerusalemm, imma qegħdin fil-kors ta' pellegrinaġġ. Mbagħad ikompli jispeċifika illi dawn telgħu biex iqimu lill-Alla fil-festa, il-festa tal-Għejd kif smajna fl-aħħar tal-kapitlu 11 u fil-bidu tal-kapitlu 12. Giuseppe Flavio jgħid li dawn li kienu jibżgħu minn Alla, dawn il-God-fearing ġentili li ġew Ġerusalemm kienu jiġu biex jagħtu qima lill-Alla fl-Għejd, però għalkemm kienu jieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-Għejd, però ma kienux jieklu mill-ħaruf tal-Għejd. U allura l-fatt li l-ġentili ġew għand Ġesu jispjega għala Ġesu jistqar li s-sija tiegħu kienet waslet is-sija tal-glorifikazzjoni u dan huwa aspett importanti teoloġiku importanti li juri l-universalizmu. Ġesu li kien qal illi huwa r-rajt tajjeb għandi ngħaġ oħra li mhumiex fil-maqjel jeħtieġ illi niġbor lilhom ukoll biex ikunu merħla waħda. Dawn il-Griegi biex jaraw il-Ġesu marru javviċinaw wieħed mid-dixxipli lil Filippu u Filippu mbagħad eventwalment mar jgħid lill-Indri. Jidher li dawn it-tnejn kellhom qisu spiritu missjonarji marbuta flimkien huma l-uniċi żewġ dixxipli li għandhom l-isem Grek, it-tnejn kienu minn Bethsaida bħalma kien anke Pietru u Filippu kien dak li mbagħad meta kien imsejjaħ anke għand Ġesu lil Natanael kif Indri wara li kien imsejjaħ mar wara Ġesu mar jieħu lil ħoħ Pietru għand Ġesu. L-uniċi ċirkostanzi li nsibuhom fil-Vanġelu apparti din il-ġrajja nsibuhom flimkien anke fil-multiplikazzjoni tal-ħobs it-tnejn flimkien mbagħad il-Filippu nerġgħu insibuh fl-aħħar ċena jgħid urina l-missier. Ma nafux ix-xewqa li jaraw il-Ġesu dawn il-Griegi x'kienet sempliċi kurzità imma forsi kienu semgħu anke bil-opri bil-ġrajiet ta' Ġesu u x-xena setet siret forsi fir-reċin tat-tempju fil-bitħa tal-ġentili. Imma meta jgħid tara għalkemm tfisser illi wieħed iżur jew jiltaqa' l-istess bħalma Erodi fittex li jara lil Ġesu. Ġesu fittex li tara lil Ġesu. Imma fil-kuntest teoloġika ta' Ġwanni il-kelma tara tfisser ukoll temmen. L-Evanġelju ma jkomplix jitkellem dwar dawn il-Griegi qishom jgħibu bħalma Nikodemo qeb fid-diskors tiegħu, imma hemm ħsieb teoloġiku importanti għal San Ġwan, l-universalizmu. U allura il-Vanġelu juri anke sinjali importanti tal-konverżjoni tal-pagani bħalma jsemmi tas-Samaritani, il-naċ l-oħra u l-imxerdin. Forsi wieħed qisu jissorprendi ruħu illi meta il-Ġesu forsi qalulu hawn il-Griegi jridu jarawk la wieġeb iva wanqas le, imma Ġesu jiddikjara waslet is-sija li fiha bin il-bniedem ikun glorifikat. U allura din it-talba tal-Griegi li jaraw il-Ġesu, Ġesu jara fis-sija tal-glorifikazzjoni tiegħu.
Għandna kliem li jissuġġerixxi li u biss wara l-kruċifiссjoni li l-Vanġelu jiġbor kemm Lut u Ġentili, u Ġesu ħares il-hemm il-kruċifissjoni bi kliem spiritwali mal-bnedmin kollha li għad jemnu permezz tal-kelma imwasla mid-dixxiepli tiegħu. Ċertament Ġesu kien ilu jgħid ħafna is-sija tiegħi għadha ma waslitx minn kapitlu 2 minn Kana u kemm il-darba. Missa jgħid is-sija tiegħi waslet. Għalkemm dil-kelma issa ma tissemmiex imma nsibuha darbtejn oħra nsi 3 darbiet fis-silta tal-lum. Irid jurina li bin il-bliedem ikun igglorifikat. U allura hija s-sija tal-qofol tal-missjoni tiegħu, imma wkoll il-kundanna tad-dinja. Ċertament irridu nispjegaw x'inhi din id-dinja. Is-sija tas-salib, il-mewt u l-qawmin u t-tluħ u r-ritorn tiegħu għand il-missier. Min issa l-qoddim Ġesu kontinwament jgħid illi s-sija tiegħu waslet, imma ħadd ma ħajjaħodlu ħajtu għaliex hu stess jagħti ħajtu minn rajh għall-oħrajn. Ġesu iħabbar id-tbatija, il-passjoni u l-mewt u l-qawmien u fl-istess waqt iħejjel id-dixxiepli jemmnu fis-salvazzjoni miksuba bil-mewt tiegħu. Din is-sija tal-glorifikazzjoni turi anke l-aspett imdawwal tagħha, il-qawwa salvifika mogħtija lilu biex jiġbed lill-bnedmin lejh. U din il-glorifikazzjoni tinkludi fiha wkoll l-aspett tat-tixrid tal-fidi fost il-pagani. U allura għal dan l-iskop u wettaq l-opra tiegħu u stess jagħti s-sens tal-mewt murija fit-tixbija tal-qamħa. Niġu issa għal 3 sentenzi importanti f'din is-silta. L-ewwel waħda Ġesu jgħid: tassew ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hi tibqa' weħida, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Jekk taqa' fl-art tmut, hemm l-enfasi li tmut, mhix kwistjoni mormija jew moħbija jew miġbura. Meta jgħid tassew għandna l-ammen doppju li jassorixxi b'mod solenni il-fidwa universali Ġesu għandu imut. U qed jiftakar li forsi Iżajja min jaf kemm drabi isemmija din il-ħaġa meta jippriedka u allura qisu jilmenta mill-falliment tal-kelma għaliex għandhom rashom ibsa, forsi wieħed ħares anke lejn it-tmiem ta' Ġesu bis-salib bħalli kieku qisu il-falliment, imma l-istorja ma tieqafx hemm. U allura bis-simboliżmu ta' din il-parabola qasira tal-ħatt il-palm, Ġesu jiġbor dawk il-paraboli kollha li jissemmew fil-Vanġeli sinottiċi li għandhom x'jaqsmu maż-żerrija, mal-paraboli varji taż-żerrija. Fil-fatt insibu diversi paraboli speċjalment f'San Mark u f'San Mattew. Il-parabola taż-żerrija li waqgħet f'erba' bnadi fil-mogħdija, fl-art kollha blat, qalb ix-xewk, u dawk li waqgħu f'art tajba li għamlu il-frott. Il-parabola taż-żerrija li tinbet weħida tikber imbagħad issir żbula u l-qaħmim li fi żbula sakemm imbagħad isir żben il-ħsad. Il-parabola taż-żerrija tal-mustarda illi għalkemm ili żar waħda imma mbagħad issir l-akbar fost il-ħxejjex u fiha jistkennu l-għasafar. Il-parabola tas-sikrana li raġel ħareġ jiżra u l-għadu ħareġ imbagħad jiżra s-sikrana qalb il-qamħ. Din il-frażi dwar il-ħabba tal-qamħ insibuha wkoll fl-ewwel ittra lill-Korintin. San Pawl jgħid dak li inti tiżra ma jkollux ħajja qabel ma jmut. Daqsxejn ta' żerrija tista' tkun tal-qamħ jew xi żarja oħra, imma San Pawl hawnhekk qiegħed juża din il-figura biex jirreferi għal qawmien tal-ġisem glorjuż. Probabilment dan kien proverbju komuni u li l-Evanġelista San Ġwan jadattaha s-sitwazzjoni tal-mewt ta' Ġesu b'enfasi li jekk iż-żerrija tibqa' weħida, jekk ma tinżilx fl-art, tibqa' sempliċement ħabba tal-qamħ. U allura t-tifsira ta' din il-parabola fil-kuntest tagħha turi illi Ġesu qed jitkellem mill-mewt tiegħu bħala mezz biex jikseb il-ħajja.
U billi issegwi din il-parabola issegwi il-miġja tal-Griegi timplika li l-mewt tiegħu se ġib il-ħajja għal bnedmin kollha. Iż-żewġ momenti inseparabbli allura n-neċessità tal-mewt u s-sinifikat tal-mewt u San Ġwan juri l-antitesi bejn li tibqa' weħida u li tagħmel kotra ta' frott. U allura permezz tas-salib, permezz tal-mewt, Ġesu jiġbed il-bnedmin kollha lejh u bħal qamħa illi mbagħad terġa' tidher falqa mimlija qamħ. Wieħed irid ifakkar li l-Lut kellhom festa, il-festa tal-ħabbikurim, tal-bikri, illi kienu jieħdu l-ewwel qatta, l-ewwel frott, l-ewwel qatta u jmorru jxejruha quddiem il-mulej. Kienet tiġri propju l-għada tas-sibt fil-jiem ta' l-Ażmi. U allura jekk aħna nieħdu f'riferiment fil-kuntest ta' Ġesu li miet il-ġimgħa, is-sibt għandek il-jum tal-mistrieħ, il-festa tal-Eid, imma mbagħad il-ħadd allura tiġi l-ewwel ġurnata wara s-sibt li fija jagħmlu din iċ-ċerimonja u għandna allura il-qawmien ta' Ġesu, il-ħajja. Eżempji oħrajn marbutin anke ma' dan li qegħdin ngħidu huwa l-eżempju tad-dilja u l-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Din hi l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott. Forsi nistgħu nqablu anke ma' parabola oħra li jgħid San Ġwan il-mara li se tkun twellet f'kapitlu 16 meta jgħid il-mara li meta tkun se twellet ħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun weldet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fl-uġieħ bil-ferħ li twieled bniedem ġdid fid-dinja. U allura din is-sija imdalma tal-mewt ta' Ġesu imma mbagħad tkun mimlija ferħ u dawl u anke turi l-fekondità. Din il-frażi li qegħdin ngħidu tista' tiġi mifhuma ħażin u anke forsi wieħed jista' jibni reliġjużità mibnija fuq is-sofferenza, però iktar milli fuq il-mewt l-enfasi qiegħda fuq il-ħajja, il-ħafna frott, iż-żerija jekk aħna npoġġuha f'idejna qisha mejta ma hija vulkan ta' ħajja illi imbagħad minn dak in-nukliju vitali toħroġ in-nibbieta illi wara li tkun ħadet ħanejdu hekk dak kollu li hemm fil-qamħa, il-qamħa imbagħad in-nibbieta tiżżel l-eruq l-isfel u il-fuq ikun hemm il-weraq fraġli. U allura Ġesu qed juża din it-tixbija biex juri dak li hemm fil-liġi tal-ħajja, fil-ħxejjex, dawk veġitali, l-istess fil-ħajja spiritwali, il-ħajja u l-Vanġelu li jimxu fl-imkien. U allura jiena bħal żerrija tal-qamħa mitfuqa fl-art illi wkoll insib li l-nifsi fil-familja, fl-ambjent tax-xogħol, anke fost il-ħbib tiegħi, eċċetera, fejn nkun bħal nibbieta illi bl-enerġija bid-dawl, bit-tjubija, allura toħroġ mid-dlam għad-dawl. Il-frażi l-oħra li jmiss Ġesu jgħid min iħobb il-ħajtu jitlifa, imma min jobgħod il-ħajtu f'din id-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Din insibuha wkoll b'varjazzjoni differenti fis-sinottiċi u hawnhekk San Ġwan juża il-paralleliżmu antitetiku, jiġifieri żewġ affarijiet opposti. F'San Ġwan għandna dan il-kuntrast bejn tħobb u tobod li huwa fil-ħsieb semitiku juri dawn l-estremi opposti biex jesprimi il-preferenzi. U allura il-forma tal-frażi Ġovanneja turi dan il-kontrast bejn li tħobb u tobod. Fil-Bibja nsibu wkoll eżempji li ma tistax tħobb żewġ siżdien, jew il-lalla jew il-flus. Allura tħobb u tobod il-ħajja tintrabat direttament mal-autoimmolazzjoni ta' Ġesu. Ġesu li joffri lilu nnifsu. U allura juri anke lid-dixxipli li anke għalih il-mewt mhix it-tmiem imma il-milja tal-vera ħajja. San Ġwan hawnhekk isemmi żewġ kelmiet għal ħajja b'suħe li tfisser il-ħajja fiżika, naturali tiegħi innifsi, imma jsemmi kelma oħra zoe li tfisser il-ħajja eterna. Min jirċievi din il-ħajja li tiġi minn fuq, li tiġi minn għand Alla. Allura li wieħed iħobb il-ħajtu jfisser li m'għandux irrieda li jħobb il-Ġesu fuq kulħadd. Wieħed li jobgħod il-ħajtu f'din id-dinja jgħix għal ħajja eterna.
San Ġwan imbagħad fit-tieni parti jżid f'din id-dinja u għal ħajja ta' dejjem. Allura għandna dan il-kuntrast bejn il-ħajja ta' din id-dinja u dik eterna. Allura f'din is-sentenza San Ġwan qed jirrepeti dak li qal b'mod paraboliku fis-sentenza ta' qabel. Jiġifieri Ġesu li kellu jmut li jiġbed lill-oħrajn lejn il-ħajja u hawnhekk għandna li min jimxi wara Ġesu ma jistax jaħrab il-mewt bħal Ġesu lejn il-ħajja eterna. Din il-frażi fil-ħajja ta' kuljum forsi wieħed jistaqsi ma tobod il-ħajja tħobba. Imma Ġesu qed jgħid tobod il-ħajja f'din id-dinja fejn jirbaħ il-brikkun, il-għani, l-aggressiv. Il-frażi ta' Ġesu hija għajta kontra din il-loġika. U allura hija biex ngħidu hekk tmut għalik innifsek, tiġħad lilek innifsek. Allura min jirrifjuta dan il-mod ta' ħajja għandu fih il-ħajja ta' dejjem. U allura rridu mmewtu dawk il-ħwejjeġ illi lilna jtelfuna li jista' jkollna din il-ħajja li ma tinqeridx, il-ħajja profonda li hija il-ħajja ta' Alla stess. Imbagħad Ġesu jkompli jgħid jekk xi ħadd irid jaqdini għandu jiġi warajja u fejn inkun jien hemm ikun il-qaddej tiegħi min jaqdi lili il-missier jagħtih ġieħ. U allura Ġesu qed jgħid lid-dixxipli biex jieħdu l-eżempju tiegħu ta' sagrifiċċju. Fil-fatt Ġesu fl-aħħar ċena jagħtihom l-eżempju meta ħaslilhom riġlejhom. Meta għamiltilkom hekk tajtkom l-eżempju biex kif jien għamilt lilkom tagħmlu hekk intom ukoll. Meta Ġesu jgħid din is-sentenza fis-sinottiċi San Mark għandu sentenza oħra qabel. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu jerfa' salibu u jimxi warajja. U allura timxi wara Ġesu, timita lil Ġesu fid-dbatijiet, fis-sekwela li twassal anke sal-mewt. Imma f'San Ġwan din hija amplijata miżjuda b'żewġ wedijiet li jirċievi l-qaddej li jkunu miegħu u li l-missier jagħtihom ġieħ. U allura huwa mod ieħor dak li qal preċedentement li tħares il-ħajja biex tgħix il-ħajja eterna, il-ħajja eterna marbuta li tkun ma' Ġesu fl-imħabba tal-missier. Sant Wistin għandu sentenza sabiħa jgħid li ma' onur akbar jista' jirċievi iben adottiv jekk mhux fejn hemm l-uniku mhux daqsu fl-essenza divina imma maqut miegħu fil-ħajja eterna. U allura rajna dawn it-tlet vrus, tlet eżempji paradossi tal-ħajja permezz tal-mewt, tal-glorja permezz tas-salib. Imma nagħmlu żewġ mistoqsijiet. X'jiġri meta iż-żerja tinżera fl-art? Aħna nafu li tikber u ssir siġra u tagħmel il-frott. U allura Ġesu qed jgħallem lid-dixxipli li aħna ma nistgħux nintrabtu mal-ħwejjeġ ta' din id-dinja jekk irridu il-ferħ li nimxu warajh. Xi drabi aħna rridu nwarbu ħwejjeġ biex ngħinu lill-oħrajn. Meta nagħmlu hekk inkunu qegħdin nuru li aħna dixxipli veri ta' Ġesu. Ma hemm mistoqsija illi forsi ngħidu aħna u ġeli nisimgħuha. X'hemm għalija fiha din? Ġesu ċertament ma għaliex din il-mistoqsija meta kien sejjer lejn il-mewt tas-salib. Ġesu għallem lid-dixxipli li dawk illi jridu jimxu warajh għandhom jaqdu lill-oħrajn, jaħsbu fil-ħtiġijiet tal-oħrajn qabel tagħhom. Niġu għat-tieni parti ta' din is-silta meta Ġesu jgħid issa qiegħed inħoss ruħi imħawda. U x'naqbad ngħid, Missier eħlisni minn din is-sija, imma jien għalhekk ġejt għal din is-sija, Missier agħti glorja lill-ismek. U allura qed nerġgħu naqbdu ma' dik is-sentenza li Ġesu qabel qal waslet is-sija li fija bin il-bniedem se ikun glorifikat. U allura hawnhekk għandna wkoll imtennija issa is-sija u li glorifika. U allura tfakkarna li fix-xena li s-sinot iġibu ix-xena tal-Ġetsemani. Però għalkemm San Ġwan m'għandux ir-rakkont tal-Ġetsemani, però jaf bija meta qal lil Pietru erġa' daħħal is-sejf fil-għan tiegħek. Forsi l-kalċi tagħni missieri ma nixorbux. Il-kliem komparabbli f'San Mark huwa dan. Inħoss nimnikka tal-mewt, ibqgħu hawn wissru.
talab li jekk jista' jkun titwarrab minnu dik is-sija u qal Abba Missier, kollox jista' jkun għalik, biet minni dan il-kalċi mhux kif irrid jien imma kif trid int. U allura hawnhekk il-ħajja b'suħa li jsemmi qabel hawnhekk iktar milli forsi wieħed jara bħala il-ħajja billi qegħdin naraw fil-kuntest ta' l-emozzjoni ta' Ġesu espressa aħjar bil-kelma ruħi li tesprimi is-sentiment tal-bniedem. Ġesu li qed iħossu imħawwad illi f'din is-sija wara li spjega x'jiġri mill-qamħa li taqa' fl-art. Is-sija tal-mewt u tal-glorifikazzjoni li Ġesu qed iħossa issa fil-profond ta' ruħu. U allura għandna ħanejdu hekk agonija qasira f'San Ġwan illi mbagħad tkompli mistoqsija deliberata. X'naqbad ingħid? Forsi kieku quddiem umiljazzjoni il-bniedem jitlob li jkun salvat, imma Ġesu jagħmel mistoqsija, Missieri, eħlisni minn din is-sija? Hija ħanejdu hekk bl-ebda mod maturi r-riżolutezza min-naħa ta' Ġesu. Imma Ġesu jeleb l-ewwel reazzjoni umana. Tant illi kif rajna fit-tieni lezzjoni tal-lum mill-ittra l-Lut, Ġesu juri l-umanità tiegħu, offra talbu suppliki bleħenoli bid-dmuħ lil dak li seta' isalvah mill-mewt. Bħassinot tiġi Ġesu fi Ġwanni quddiem għandu l-biża' quddiem din il-ġlida max-xitan quddiem is-sija tal-passjoni u l-mewt, imma jekk fl-agonija jiġġielet il-preferenza umana li jitwarrab minnu il-kalċi f'San Ġwan, jissielet it-tentazzjoni li jgħajat il-Missier biex isalvah minn din is-sija. U allura Ġesu warrab din l-idea u jgħid imma għalhekk ġejt għal din is-sija. U allura jagħti respons konfidenti billi jobdi kif kien l-iskop ta' ħajtu, jirbaħ billi jissottometti ruħu għar-rieda tal-Missier. Minflok jitlob illi isalvah, Ġesu jitlob il-glorifikazzjoni tal-Missier. U allura jgħid Missier, għati glorja lill-ismek. Bl-ubbidjenza tal-iben irid jiġi glorifikat il-Missier. U allura naraw din id-dimensjoni profonda espressa l-għaqda bejn l-għan ta' Ġesu u r-rieda tal-Missier. Din hija talba biex il-pjan ta' Alla jitwettaq għaliex l-isem li l-Missier ħalla fidejn Ġesu jista' jiġi glorifikat biss minn min hija tiġorru huwa glorifikat permezz tal-mewt, il-qawmien u it-tluħ. San Ġwan m'għandux it-talba tal-Missierna, jitqaddes ismek, imma fi Ġwanni u Alla li jqaddes ismu, u jekk forsi l-ewwel talba jitqaddes ismek narawha bħala l-istess tifsira bħat-tielet waħda ikun li trid int, hekk naraw parallel bejn jigglorifika ismek ma ikun li trid int. U allura Ġesu joqgħod għar-rieda tal-Missier imma jaf li din ir-rieda hija espressa fl-imħabba. Forsi jkun hemm min jgħid illum imma Ġesu bata 2000 sena ilu, għandi għalfejn jew illum imbagħti wkoll. Ċertament nafu li hija parti mid-dixxipulat nisrani, id-batija li hija kkawżata mid-dinja li ma temminx. U allura fir-randan għandna nagħmlu enfasi li fuq kollox li ngħixu fedelment, li nimxu fedelment segwaċi ta' Ġesu, li timxi it-triq tas-salib. U allura fil-ħajja nagħmlu wkoll enfasi kultant fuq diversi sitwazzjonijiet fejn wieħed irid jagħmel qisu ċerta dbatija bħalma jagħmlu l-atleti f'xi sport, f'xi event tal-isport, l-istudenti meta jkunu quddiem xi eżami, il-ħaddiema tas-salvataġġ meta jkunu qegħdin anke f'periklu biex isalvaw il xi ħadd. Ninnotaw li dak li Ġesu jgħid fit-talba tiegħu kif is-sija tal-mewt qiegħda toqrob. Xi kliem li ma jagħżilx jitlob Ġesu. Missieri salvani minn din is-sija. Għala għax din is-sija kienet l-iskop tiegħu. X'talba jagħmel Ġesu minflok? Missier igglorifika lill-ismek. U allura dan il-Vanġelu
irid iħejjina biex nimxu ma' Ġesu fil-ġimgħa mqazza, ifakkarna li Ġesu baqa' marbut mal-għan tiegħu u ta' glorja lil Alla billi aċċetta d-tbatija u l-mewt għas-salvazzjoni tagħna. Dak il-ħin jgħid instema' leħen diġà igglorifikajtu u nerġa' nigglorifikah. Din l-ewwel darba li nisimgħu il-missier jitkellem, il-leħen tal-missier għaliex San Ġwan m'għandux ir-rakkont tal-Mawdija u tal-trasfigurazzjoni fejn il-leħen jgħid int ibni l-Aziz fiki sibt il-għaxqa tiegħi, dan hu ibni l-Aziz isimgħu lili. Imma xi studjużi jaraw anke x-xena ta' trasfigurazzjoni hawnhekk ukoll f'San Ġwan. F'San Mark it-trasfigurazzjoni tiġi dritt wara l-ewwel tħabbira tal-mewt u hija mifhuma trasfigurazzjoni bħala antiċipazzjoni tal-glorja ta' Ġesu irxoxt. Il-leħen mis-sema jaraf lil Ġesu bħala iben. Imma fi Ġwanni wara l-enfasi fuq il-mewt kif rajna fit-tixbija tal-qamħa, leħen il-missier iwiet l-isem divin jerġa' jkun glorifikat, jiġifieri Ġesu meta jkun merfuħ. Ġwanni m'għandux it-trasfigurazzjoni imma forsi il-ħajja kollha tiegħu qiegħda f'dan id-dawl għaliex il-kelma tal-missier qiegħed siġill fuq Ġesu. Il-glorja tal-missier tistrih b'mod partikolari fis-sija tal-passjoni. Ġesu illi aċċetta is-sagrifiċċju li se jagħmel u allura Ġesu qatt għar-rieda tal-missier. Allura naraw fil-glorifikazzjoni tal-missier mill-liben u tal-liben mill-missier rapport intimu indissolubbli. Jgħid żewġ kelmiet f'din igglorifikajtu u nerġa' nigglorifikat. L-istess kelma waħda fil-passat u l-oħra fil-futur. Fil-passat forsi riferenza għal glorifikazzjonijiet tal-isem divin permezz tal-mirakli, tal-opri kollha li għamel Ġesu. Fil-waqt illi dik għal-futur tirreferi għal glorifikazzjonijiet illi ġejjin bil-mewt, il-qawmien u t-tloħ l-inżul tal-Ispiritu Santu, ir-ritorn, it-twaqqif tal-Knisja. Alla jigglorifika ismu billi liben jerġa' jidħol fil-glorja ċelesti u allura jirrendi bi frott anke il-mewt tiegħu għal bnedmin. In-nies kellhom opinjoni differenti dwar dan il-leħen li nstema' min qal li kienet rada u min qal li kienet anġlu, imma Ġesu jgħid din kienet għalikom. U meta jgħid hekk, qiegħed ħanejdu hekk, ibiddel it-tradizzjoni ta' agonija qasira f'manifestazzjoni pubblika ta' qadi ubbidjenti lejn Ġesu. Ġesu imbagħad ikompli jgħid il-ġudizzju ta' din id-dinja qiegħed isir issa se jitkeċċa l-prinċep ta' din id-dinja. Il-ġudizzju illi se jiġi propju minħabba ir-rifjut ta' din id-dinja. Hawnhekk id-dinja hija differenti minn dik id-dinja illi insibu fid-diskors ta' Nikodemo meta jgħid Alla tant ħabb lid-dinja. Hawnhekk id-dinja li tirrifjuta li ma temmi f'Ġesu. U allura hemm dan il-ġudizzju, il-kundanna, ħanejdu hekk. Il-ġudizzju u dan li jiddawlġi fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl. U il-prinċep tagħha, ix-xitan, ħanejdu hekk, illi huwa terminu ta' San Ġwan li jirreferi għax-xitan, anke insibu anke f'San Pawl il-prinċipijiet ta' din id-dinja, l-Alla ta' din id-dinja. Satana li huwa f'oppożizzjoni għal Alla, figura frekwenti anke fl-apokalittika ġudajka u anke f'Qumran fejn insibu d-dualizmu, il-ġlida bejn il-prinċep tat-tajjeb, tad-dawl u l-prinċep tad-dlam. Però San Ġwan biss juża il-figura tax-xitan fir-rakkont tat-tradiment ta' Ġuda. Ġuda ħa l-biċċa ħobs u daħal fih ix-xitan. L-aħħar sentenza importanti li jgħid Ġesu illum hija u meta nintrefa mill-art niġbed lil bnedmin kollha lejja. Meta jien nintrefa f'oppożizzjoni għal prinċep ta' din id-dinja, nintrefa tfisser meta tolli terfa' il fuq xi ħaġa, imma tirriferi wkoll għal pożizzjoni soċjali merfuħ fuq is-salib quddiem kulħadd.
U allura hawnhekk għandna riferiment għal dak li smajna anke fil-Vanġelu tagħna raħat Mose li refa is-serb fid-deżert hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem. Din is-sentenza hija it-tħabbira tal-passjoni ta' Ġesu. San Ġwan m'għandux bħal tas-sinottiċi, imma wkoll għandu 3 darbiet ma' Nikodemu f'kapitlu 8 u din illi hija it-tħabbira tal-passjoni. Għal Ġwanni li tkun merfuħ il-fuq m'għandix tkun separata mill-eżaltazzjoni fis-sema, la darba l-eżaltazzjoni fis-sema tippresupponi dik tal-art. U allura l-eżaltazzjoni għandha żewġ dimensjonijiet, il-mewt u glorifikazzjoni. Fil-mument tista' tirreferi għall-eżaltazzjoni fuq is-salib, il-post fejn Ġesu wera l-ubbidjenza lejn il-missier li jwassal għal glorifikazzjoni. Is-salib huwa l-post għal glorifikazzjoni f'San Ġwan, il-bniedem li huwa kkundannat għas-supplizzju tas-salib ikun merfuħ mill-art, u Ġesu kien merfuħ mill-art. U dan l-irfieħ tas-supplizzju allura għandna l-elevazzjoni l-iktar għolja, il-glorifikazzjoni fis-sema. Fil-ħsieb ta' San Ġwan l-irfieħ huwa għajn ta' salvazzjoni għal bnedmin, u allura għandna dimensjoni universali. Ġesu li neħħa is-setta tal-prinċep minn din id-dinja biex jiġbor lil kulħadd, idaħħal lil kulħadd fl-isfera ta' Alla. Meta jgħid niġbed, ir-rabbini kellhom din hija terminu tar-rabbini li tirreferi għal konverżjoni tal-ġentili għal Tora li jaqsmu l-erf ta' Alla, imma għal San Ġwan x'jaqsmu fl-erf ta' Alla li jkunu miġbudin lejn Ġesu. Niġbed lil kulħadd lejja allura il-kulħadd mhux biss illut u bil-preżenza tal-Griegi, allura iktar joħroġ dan l-universalizmu. U allura għandna t-tieni immaġni ta' Ġesu, l-ewwel waħda tal-qamħa li tmut u tagħmel il-frott. Issa għandna il-Ġesu fuq is-salib illi jiġbed il-kulħadd lejh. U allura għandna l-atmosfera dualistika. U għal dan biex juri bliema mewt kien sejjer imut. U allura l-Evanġelista jrid jurina biċ-ċar il-tħabbira tas-salib l-iskop profond bil-mewt ta' Ġesu, allura tikkonkretizza il-mewt tal-qamħa. Is-salib huwa simbolu tal-elevazzjoni ta' bin il-bniedem. Is-salib huwa l-post tal-mewt u l-eżaltazzjoni u allura sinjal ta' salvazzjoni. Il-mewt li tiġbed lil kulħadd u allura hija universali. U din hija l-prospettiva tal-misteru Paskwali li jippreżentalna llum fil-Vanġelu tal-lum. Il-passjoni ta' Ġesu li hija ġrajja straordinarja li bidlet is-sitwazzjoni reliġjuża tal-bniedem, Ġesu li ħabna b'imħabba universali li trid tbiddel radikalment il-ħsieb u l-qalb tal-bniedem li taqdu b'mod effettiv ma' Alla u mal-bnedmin kollha. U biex nikkonkludu l-ħsieb tagħna, ix-xewqa tal-Griegi illi rridu jaraw il-Ġesu hija anke l-aspirazzjoni tal-bnedmin matul is-sekli, illi anke llum jixtiequ jaraw il-Ġesu u minkejja il-kontestazzjonijiet fis-soċjetà tal-lum. Imma xorta Ġesu huwa sinjal ta' salvazzjoni illi jridu jilqgħu il-messaġġ tiegħu. Is-salib qalb il-fruwa u l-vanità jista' jkun mument fejn il-bnedmin jistgħu jikkontemplaw lis-Salvatur. Alla għażel il-mod tiegħu kif jikseb din is-salvazzjoni. Ġesu li fejjaq tant morda, illi wettaq tant eġubijiet, illi anqal tant konverżjonijiet, illi min-naħa l-oħra skandalizza l-oħrajn, imma Ġesu miet fuq is-salib u madwaru hemm dan is-silenzju. Ġesu l-qamħa illi kien mitfun fl-art li minna ħarġet ħajja ġdida. Illum il-koll ninsabu quddiem il-misteru ta' Kristu u l-fidi tagħna allura tieħu il-forma essenzjali propju mis-salib. U allura rridu nkunu lesti li nitilfu l-ħajja propja tagħna biex insibuha, lesti għall-imħabba vera u autentika li tagħti l-ħajja, li tagħmilna dixxiepli li limitaw il-Ġesu u li nkunu għaddejja tiegħu għas-servizz tal-oħrajn bi frott kotran.
Missierna Abba missier li inti fismawil jitqaddes l-isem tiegħek fil-qalb ta' ħafna wlied missier li inti fismawil missierna tina il-ħobs lejxin li għanna bżon kull jum aħfrilna n-nobit tana kif naħfru l-bnedmin li maħna u ma kienu midjunin missirna la daħħalniex fi żmien ta' tensjoni u tiġri eħlisna minn kull ħażen ix-xibka tal-qarrieq eħlisna minn kull qerq ta' tlamijiet tiġi salnatek mulej tiġi salnatek ikun dak li trid kif fis-sema hekk dak fl-art tiġi salnatek ikun dak li trid ikun dak li trid ikun dak li trid kif fis-sema hekk dak fl-art il-mulej ma'kom. Mijak. Iberikkom għala li jista kollox il-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Nersaq lejk mulej biddel din il-qalb mill-ġdid il-grazzja qiegħda tfur minn ġo fik Ġesu jien inbaħt mulej l-innuqqas l-insib fl-emi jitħassar minnu fil bil-qawwa ta' mħabtek mulej bil-qawwa ta' mħabtek zomni qrib mulej zomni qrib zomni qrib għannaqni il-mħabtek ressaqni lejk mulej ressaqni lejk ħankun dejjem ħdejk bit-tama fik ġejta mulej bit-tama fik jitnola l-fuq bħallajkna nolew it-nejn fl-imkien fl-ispirtu intu jien bil-qawwa ta' mħabtek nolew it-nejn fl-imkien nolew it-nejn fl-imkien fl-ispirtu intu jien bil-qawwa ta' mħabtek Nixtiequ naraw lil Ġesu. Ejjew nagħmlu tagħna x-xewqa tal-Griegi fil-Vanġelu tal-lum biex aħna wkoll inkomplu nikkontemplaw lil Ġesu li fuq is-salib jingħata lina fl-aktar qotja kbira ta' mħabba. Infakrukom illi għalkemm temmejna dan iċ-ċiklu ta' 5 tieħdut tar-Randan qabel nidħlu fil-ġimgħa mqazza, imma se nkomplu nxandru wkoll il-Lezzjo Divina bħallum ġimgħa fis-7 ta' filgħaxija, Lezzjo Divina ta' ħadd il-palm u l-Passjoni tal-Mulej li titmexxa mill-Isqof Anton Tewma. Hekk ukoll imbagħad fl-ewwel 3 ijiem tal-ġimgħa mqazza, it-tnejn, it-tlieta u l-erba',
L-Isqof Anton Tewma jmexxi wkoll meditazzjonijiet fuq siltiet mill-passju, biċċiet mill-passju, jiġifieri ir-rakkont tal-passjoni tal-mulej u dan il-ħin ikun fit-8 ta' filgħaxija mhux fis-7 bħalma xandarna dawn il-lezzjon divina. Fl-aħħar nett infakrukom li kull min jixtieq jerġa' jara mill-ġdid u jisma' il-lezzjon divina ta' dawn il-ħdud li għaddew ta' żmien tar-Randan jista' jagħmel dan minn fuq il-paġni ta' YouTube u ta' Facebook tad-Djoċesi ta' Għawdex. Natukom il-lejla tajba.